ħallejt, xi kultant ngħid li tradejt, arad bi arab bla waqfien, ħudni lura mhux li Għoż minn ħelu kif ħallejt, inti ġrejt bil-kem stennejt, naħseb fik u f'dak iż-żmien li ritwal it-tnejn flimkien. Naħseb fik u mixi xaddejna, u għal-moment żgur flimkien ġrejna, kemm ġrajiet u avventuri, ħafna lwien, ħafna kuluri x'kien hemm bejnietna t-tnejn. Kif għaliex daqsejt, kemm nixtieq li għadni ħdejk, għoż minn ħelu kif ħallejt, xi kultant ngħid li tradejt, arad bi arab bla waqfien, ħudni lura mhux li kien. Għoż minn ħelu kif ħallejt, inti ġrejt bil-kem stennejt, naħseb fik u f'dak iż-żmien ġranet twal it-tnejn flimkien. Wis memorji u tifkiriet, nisma' leħnek f'dan iskiet, ngħidu kelma nħares lejk, għandna kisħu dawn idejk x'kien hemm bejnietna t-tnejn. Kif għaliex daqsejt, kemm nixtieq li għadni ħdejk. Għoż minn ħelu kif ħallejt, xi kultant ngħid li tradejt, arad bi jaħrab bla waqfien, ħudni lura mhux li kien. Saru ġranet gerbu li lili, għal xejn tlabtum jistennini, xtaqt narana t-tnejn flimkien, ħudni lura mhux li kien.